forsi meta nitkellmu fuq sbtar niftakru mill-ewwel fl-isptar Materdej jew inkella l-isptar ġenerali ta' Għawdex. Żewġ sptarijiet moderni illi joffru servizzi estensivi marbutin mal-kura u s-saħħa tal-ċittadini. Iżda, fil-verità, s-servizzi tas-saħħa f'Malta ilhom jeżistu sa minn qabel il-Kavalliri ta' San Ġwan, tant illi fis-seklu 14 kien hemm diġà sptar fir-Rabat. Hekk kif bnew il-Belt Valletta dawn il-Kavallieri, bnew il-famuża Sagra Infermerija li llum isservi bħala ċentru għall-konferenzi. Aktar tard, tul il-ħakma tagħhom ridu jżidu sptarijiet oħra għall-kura tal-morda fosthom anke sptar tal-kwarantina, magħruf aħjar bħala tal-Lazzarett fuq il-Manuel Island għal min ikollu mart infettiv. Matul il-ħakma Ingliża imbnew diversi sptarijiet oħra, uħt minnhom riservati biss għal dawk li kienu jiservu fil-militari u inkella fil-flotta Ingliża. Fos dawn insemmu l-isptar Sir David Bruce fl-Imtarfa u l-isptar navali Tabiki fil-Kalkara. Aktar tard, fil-bidu tas-seklu 20, imbena l-isptar Sallura f'Tal-Pieta biex jiservi bħala sptar ġenerali. Kontu tafu wkoll li f'xi rħula Maltin kien hemm xi sptarijiet ukoll? Fos dawn hemm l-isptar il-qadim li mqabba. Matul is-snin l-awtorità tal-ippjanar skedat 11 sptar bħala grat wieħed jew tnejn minħabba l-importanza arkitettonika u storika tagħhom. Miġuba lilkom mill-awtorità tal-ippjanar.